Għandi mi għaj l-ġiljen għattart. L-għawel net, marna song, rejna dak il-feature. It-tifel, by the way, għan sarħu ras il-nanna u il-nannu. Eħe, jessant il-papa tijaw. Maġġeraw lu xej? Issa il-papa tijaw, rriti għu naħra xsibu karlu. Eħe, għalli konna daq xejn tok, issa. Għan għanħu, dan il-moment, fejn nselli għal dikit telespettatriċi, illi propju selli talija minna unek nibatila dik il-bewsa, minna għatjaj, minna għata beppe u koll. Grazzi. Apprezzajtu? Jien apprezza ħafna. U ma rridx ninsa u koll, inselli għal-mamma tijak. Għax Doris kienet persuna importantissima f'ħajti jena. Dejjem naħseb fik u fil-lażanja. Għadu tiftakar għal-lażanja. Tal-piżelli. Tal-piżelli. Eżatt. Fil-fat meta niftakar fik, niftakar fil-piżelli. Għax jena nħobb ħafna l-piżelli. Ħafna, ma eżaġerat. Isma, issa rajna is-sajt tiegħek bħala omm, bħala ħabiba, bħala nepotija, u anke bħala bint, bħala minn kollox. Però issa xtaqtek għan tħana id-dak x'namlu. Id-direzzjon nistgħu nitilqu bil-feature li jmiss. Hi, Miss Jillian, oġbitek is-sorpriża? Aħna nġbarna kollha hawn, kollha għalik. Fisem il-parents l-oħra li ma setawx ikunu magħna illum nixtieq ngħidulek grazzi ta' dak kollu li tagħmel mat-tfal tagħna u napprezzaw ħafna il-ħin twil li tqatta' mat-tfal tagħna. Grazzi ħafna. Nixtieq ngħidulek li napprezzaw ħafna dak kollu li tagħmel magħna u meta jkollna l-festivals dejjem narawk maquda magħna. Grazzi. Jiddispjaċina ta' kemm il-darba inċemplulek u ndejquk il-ħin kollu. Fl-aħħar u mhux l-inqas. Happy birthday u grazzi ta' kollox, dak kollu li tagħmel magħna. Għax din storja, din storja vera tad-daħe, x'fihom hu, għalhekk bdew jiktbu li ħanaraw kellhom bil-popcorn. Eżatt, għalhekk. U l-oħra bil-wine and pizza f'din tgħid. Ħan ngħidilkom nara, mela jiena ftit tal-ġimgħat ilu ivvintajt illi nagħmel birthday party kif taf. U jiena rrid l-iktar nies għal qalbi u viċin tiegħi biex ikunu miegħi fosthom inti. U għattilom għara ħana fżakom, għattilom rridu nisfnu. U għattilom rridu nisfnu Dancing Queen. U jina għattilom li jina ħankun parti minna din ta' Dancing Queen. U daw bdew jiftemu għal rehearsals u li ma qalu li xo vera ħatta bikbira. U issa naf għal fej bdew jiftemu. Dak il-feċer kien twil minuta. U ma naturalment kienu jafu b'din is-sorpriża. Ovvjament. Taċ fiju. Dak il-feċer kien twil minuta u 3 sekondi biex ngħidlek bl-eżatt. Issa naf li qed tarawna mid-dar għax aħna għilna niftehmu, ħan urik x'biċċa xogħol ħadna biex għamilnih dak il-feature, ħan daħħuk daqsxejn. Tlaqna mill-feature. Ejja, jien ħan nibda. Tista' tgħid li kif ħan nibdi għamma. Okay. Napprezzaw issa. Fl-aħħar. Thank you.
Xejkun, issa teħduh il-popcorn? Dawk, ħanajdek, din nominazzjoni waslet minnaħa tagħhom. Serjeta? U ma xtaqgħu li tal-birthday, speċi bħala li inti naturalment taħdu l-ħamsib it-tfal tagħhom. Xtaqgħu jagħtuk dan ir-rigal partikolari. Għax tep li ngħidu li inti l-birthday tiegħek huwa jumejn oħra. Eħe, u jiena għedtilhom, ħanejda di. Jiena għedtilhom, għax dejjem jixtru li xi ħaġa sabiħa u ħaġa kbira. Jekk hux Christmas, jekk hux Easter, jekk hux Birthday. Dejjem jiġu b'affarijiet żbieħ u jiġbru bejniethom u din is-sena għattilhom. Din is-sena l-ewwel nett bdejt is-sena billi għattilhom ej ħaniġbru għall-kari għandi vażun ġarra kbira u għattilhom jekk jogħġobkom ejja nimlewha sal-aħħar tas-sena. U meta għattilhom l-importanti li tkunu viċin tiegħi għattilhom għax jekk tidu tagħtu rigal nagħtuhom proprju għall-karità. Sewa. U probabbli għalhekk ivvintaw li jkunu għax-xorta jkunu jixtiequ jagħmlu xi ħaġa kbira u għalhekk napprezzhom. Għax dawk huma l-perċimi se li kont qed tara warajhom hemm ħafna ġenituri, imma dawk huma l-perċimi. Fil-fatt li duni ngħidlek għax qalu li iktar minn darba li għalkemm ġew huma. Il-nominazzjoni saret fissem kull ġenitur minn għax staħam, għax ma setax. Le, le, fil-fatt kont se ngħid, dawk ġew huma xi ħobbu jidhru, qed tifhem. Inħobbhom jiena, le nħobbhom minn qalbi ta' kull ma jagħmlu miegħi. Għax ġew din ferħa hija, dan rigal, daw biex qed jisfnu hekk. U jagħmlu hekk di kbira ta' ħafna kbira. U inti kkonvinċejthom big time. Fadalli xi ħaġa oħra x'nu rejk, jekk jogħġbok bil-fritt. Sorpriża naħseb li qed tarana hawn, kienet battikata biex inġbarna kollha fl-istess ħin, imma għalik taf li nagħmlu kollox aħna. Avolja kultant nirrabjawk bil-praspartana, però kull wieħed u waħda minna għandu dak il-karattru partikolari tiegħu. U naħseb li dak huwa li għamilna uniċi. U kemm il-darba titbaqbaq, tirrabja u tiħmar biex aħna nirsistu xi ftit dejjem aktar fuq il-palk. Ma żinniex oġġett biex nagħtuk bħala rigal għal eluq sninek, imma żinna li ngħaddulek messaġġ minn qalbna li għalik nafu li ħajkun jiswa mitlu deb.
B'dan il-messaġġ irridu ngħidulek li aħna grati ta' dak kollu li inti tagħmel magħna, kemm biex tgħallimna l-kant u anke biex tgħinna nikbru. Biex ngħidulek grazzi mill-qalbna tal-li tifhimna u tal-li inti dejjem hemm meta nfittxu parrir tiegħek. Grazzi ngħidulek ukoll tal-li dejjem tħeġġiġna u tollina l-moral kull meta naqtgħu qalbna. Intu speċjali għalina, żgur anġlu mibgħut mis-sema għalina, inħobbuk qalbna kollha. Grazzi ta' kollox mix-ġiljien, eh, huwa bel nispiċċaw. Nixtieq minn qalbi ngħidulek Happy Birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Jillian. Happy birthday to you. Ħani batilhom bewsa. Inħobbkom ħafna ħafna ħafna. Di sorpriża vera sabiħa. Grazzi lill-brajn ukoll. Tal-paċenzja li ħabihom, eh? Aw, ħana jgħidlek meta minni għadi, insomma, minn it-tfal jibdew minn meta żgħira jibqgħu. U kif noqogħdu kwieti, qabel xi ħadd. Imma kienu tant qed jikkollhom baraw, fis-sens għandek grupp għall-ajbirek għandek ħafna studenti xtieħu ħsieb u qed ngħidlek mill-iżgħar waħda għalhekk laqtitni din in-nominazzjoni fil-fatt għax tant japprezzaw li inti isek is-second mommy, isek tal-limhom, tridilhom il-ġejt, kollha bdew jgħidu li dik ma tafx kemm strikta inti fuq it-tfal. Kultant inkun naqra żejjed. Nammetti li kemm inni li kelli lill-Beppe m'għadniex ngħajjad eżaġerat. Għax illum tifhem x'issa tfisser. Eħe. Però jiena strikt ħafna magħhom u imma x'tant inħobbhom ilejn ta' jiena dawk għal hija tfal tiegħi. Daqskemm hu t-tifel tiegħi Beppe u jekk tgħidli l-imħabba li għandek għalihom huwa l-Beppe minn qalbi ngħidha ta' jiena li hija dawk l-istess. Dawk it-tfal tiegħi daqskemm hu t-tifel tiegħi Beppe. Beppe naturalment huwa qalbi parti minni, parti minn ġismi, demmi. Imma dawk huma importanti f'ħajti. Nixtieq ngħidilhom messaġġ issa naf li kollet jarawk żgur għax bdew jgħidu li speċi. Nixtieq li tgħaddilhom messaġġ fuq livell personali. Nibda billi ngħidilkom l-ewwel nett. Thank you. Grazzi. Għax il-kelma grazzija sabiħa Maltija u kbira. Ta' kemm tkunu hemmhekk għalija mhux il-ġenituri ta' għax il-ġenituri dejjem hemm. Imminto it-tfal, l-istudenti tiegħi miż-żgħar, kira speċjalment inti l-iktar waħda mqarba li għandi u l-iktar waħda kbira li għandi wkoll. Imma nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li għalkemm tafu kemm bħalissa ddejja minn naqra pressure għax ġejja xi ħaġa kbira għalikom kollha. Tissapportuni, mhux tissapportjawni bista, tissapportuni. Ma kieku ma kontux intom f'ħajti, m'iniex daqshekk ferħan allu. Grazzi tal-li qegħdin hemm. U nħobbkom daqs id-dawl ta' jnejja. Apprezzajtu. Ħafna mens. Mit-tfal hija xi ħaġa li jien kont hemm, jiġifieri u min jgħidu lara ħala jgħidula 1, 2, 3. Kienet xi ħaġa ħelwa. Din naħseb nerġa' ngħidlek kienha fuq livell materjali lajt rigali u kien hemm affarijiet. Ma naħseb daqs tal-lum. Diffiċli kolli rigal sabiħ iktar minn hekk. U għad fadal, dan ħafna iktar wara dan il-break pubbliċitarju. Ibqgħu hemm.